Nafx inti taħseb. Ilek jumejn ma titkellem. Imma xorta waħda naf x'inhu għaddej minn moħħok. Ma trix titkellem? M'għandekx għalfejn. Għax naf eżatt x'inti taħseb. Jien m'iniex tajba għalik. Ma nixraqlekx. M'iniex tal-klassi tiegħek. Jien ma trabbejtx f'dar kbira bħal din. Din id-dar tiegħek ukoll issa. Intaf li mhix tiegħi. Ma kienx tiegħi. U qatt ma tista' tkun tiegħi. Jien għalik nieqpa' dejjem is-seftura tommok li tħalli f'darek biex naqla x'niekol minħabba l-qagħda li kont fiha. U se jkollok tiqpar tarani bħala dik it-tfajla li tngħadda f'awġeha u tħobb id-dornijiet. Il-qabża minn dik il-kundizzjoni biex insir martek u se nagħmilha qatt. Għaddew ftit xhur biss u kollox deċiż diġà. Għedlek kemm il-darba biex dawn il-ħsibijiet neħħihom minn moħħok. M'iniex konvinta li dan il-kliem ħirex minn qalbek. Intaf li jien naf. Għaddejt minn biżżejjed taħbit biex waħdi nitgħallem nara f'xemm fil-bniedem. Ma mortx skola. U kodba ma qrajtx. U fl-istudju ta' missierek tħallt biss biex infarfar l-abra li hemm fuq l-ixkafef.
Jekk ma tallimx taqra u waħdija tiegħek. Minnek naqas. Ħalli naqas di mhijiex ħtija tiegħi. Trobbija ta' snin twal, mhux se nibdilha f'daqqa, għax iżżewwiġt issa. Kull ma naf meta nitkellem nafu għax għaddejt minnu u drajt nosserva. Dawn huma l-iskużi tiegħek biex tispjega għal għaddejjaq dawn ġew. Mhumiex skużi. Aw ġew ma ddejjaqx. Aw ġew nħossni biss barranija. Forsi mhux ħtija tiegħek. Kulħadd għandu d-dinja tiegħu. U d-dinja tagħna tnejn hija differenti wisq. Dak kollox. Jekk dan u kollox, nerġa' ngħidlek biex tneħħih minn moħħok. Dak kollox. Id-dinji tagħna differenti. Ma nafx fiex nistgħu nagħmlu. U mbagħad hemm id-del tqil tiegħi li kelli nġor. Tarbija li kelli u li m'għandix. Ma kontx għedlek it-tarbija kont lest naċċetta bħal kieku tiegħi. Jew insejtu dan. Jew rrid tinsejħ. Ma nsejtux. Imma ili l-indunajt li din mhijiex sitwazzjoni ideali. Nammetti, mhijiex ideali u ħadd daqsi ma jaf. Int ma ħfirtlix. Int ma tistax taċċetta li ġrali dak li ġrali. Jekk tittejt hekk kompli hekk kemm trid, kemm jogħġbok. M'għandix għalfejn nżid aktar. Naħseb il-mama qatt ma kienet tapprova switch bħal dan. Jinek naħseb. Anzi, konvinta li qatt ma kienet tapprovah. Weġibni. Kun sinċir, x'qed iżommok milli tweġibni? La tkun taf u la qed tinsisti. Le, ma kienx tapprovah. Int sfurzajtni biex ngħidlek. Għallin għasettajt il-verità. Imma l-għażla jien għamilta. Il-mamma ma ndaħlitlix. Kif taf int kienet mietet. Ħadd ma ndaħalli. Ma ndaħallek ħadd tajt int. Anka missierek indaħallek. Indaħallek mill-bot. ġesem il-missierijiet? Fejn tafu l-missierijiet? Fejn qatrajtu? Wara da żmien kollu kellek tkun int li żżefnu fin-nofs fil-kwistjoni ta' bejnietna. Ma nippermettilek qatt li terġa' semmih. Taf ukoll Arturo li jien m'għandix ħsieb li noffendik. Imma jaqbel tkun taf li int għadek tgħix hawn ġew fid-den tagħhom. Għadhom hawn jiġġerrew
f'kull rokna ta' din id-dar kbira. U int għadek tajx fid-del tagħhom. Wow, sa jiqbaw miegħek. U int sa tiqba' t-tifel tagħhom. Xaddum toffendini bniesi! Dan minn fuq li ġbartek mill-qada li kont fiha. Dan hu l-grazzi tal-li ġbartek. M'intix toffendini b'dan il-kliem, Arturo. Jekk jien offendejtek issa. Int offendejtni ftit ilu. U sa tibqa' toffendini. U taf għaliex. Għax ma tafx aħjar, Susanna. Jien ma offendejtekx, Arturo. Ma kelli l-ebda intenzjoni. Biddilx leħnek. Talabiex tal-innoċenti. Intix sejra timpressjonani aktar, Susanna. Ma offendejtekx. Jien qed il-verità. Għax int għadek it-tifel tagħhom. Ammetti miegħek innifsek. Din id-dar tagħhom, id-dar tiegħek. U int tagħhom sa tiqba'. Jekk jien tagħhom huwa nur għalija. U nur jagħmlu li tnejluma. Jien qatt ma ħammartilhom wiċċhom. U lanqas huma qatt ma ħamru li wiċċi. Qatt ma ħanduha kontrija. Għax qatt ma kellhom għaliex jgħoduha kontrija, Susanna. Se niqpa' ngħidlek, ma offendejtekx. U qas int ma offendejtni. Il-verità ma toffendix. Hija l-kidba li toffendi. Min meta sir daqshekk intelligenti, Susanna? Il-verità biss li tweġġa' il-verità. Ma weġġajtnix. Għax jiena lesta l-inkompli naffaċċja l-verità. Riċ tqila. Il-ġuvni li taqqalni ħallini waħdi. Bit-tarbija. La rrid jaf bija u lanqas bit-tarbija tiegħu. Ommi u missieri keċċewni mid-dar. U spiċċajt waħdi. Għax laqas edukazzjoni ma tawni niesi bħal ma taw lilek. U spiċċajt seftura ta' ommok f'din id-dar u seftura tiegħek. Dan kollu minnu, kollu nafu jien, din il-verità. Spiċċajt biex ġbartni. Tal-il-klem smajtu l-bieraħ. Bieraħ l-ewla. Xarajn ilu. Ma naflax nismu iżjed. Dak jorbok. Iqaf. Jekk ma tagħtix taqliba oħra fi żmien 24 siegħa, għandu mnejn jaħlisha. U jien hekk nemmen li se jaħlisha. Ir-raġel għandu fibra qawwija u mhux se jċedi malajr. Int għamilt sewwa li bagħad tal-dum grejbil u wieħed qatt ma jista' jkun ċert jista' jinqala. L-inkwiet, senjur, l-inkwiet. Għaddejna minn ħafna nkwiet. U kemm jiflaħ il-bniedem. Aktar u aktar għandu bżonn il-mistrieħ. Araw li ma tinkwetawx. Żommuh kalm. Ġiblu l-mistura li ktibtlek u għejt l-ispiżjar biex ħalla tielek. M'għandux imur ħażin fuqha. Saħħa. Marfa kull 4 sigħat tinsix. X'għandek tieħu, senjur? Fuq hekk għad neħu nitkellmu. Jien jumejn oħra nerġa' niġi nittawwallek. Jekk jinqala xi ħaġa qabel sejjaħli. Sejjaħlek, senjur.
Kif inhu? Qiegħed jistrieħ. X'taħseb Don Krejbil? Ma jidirx madur għall-aħħar. Ma jfessirx li huwa tajjeb. Wieħed jittama fil-ħniena talla. Kemmek? Aktar mill-li kellimni hu, aktar kellimtu jien. Ma kienx ċar f'dak li beda jgħidli, imma ma jimpurtax. Wieħed jipprova darba oħra. Talbek biex iqer? Jekk wieħed irrattab qalbu ma jħallix jibsa, allura jiena nemmen li quddiem Alla jista' jakkwista l-maħfra wkoll. Mbagħad ikun jonqos biss li jirrikonċilja ruħu quddiem ħutu l-bnedmin. Staqsejtu jekk ridek x'tagħmillu l-Krisma. Il-Knisja tħeġġeġ lilna saċerdoti biex namministraw is-sakramenti lil min jitlobhomna. Imma ma niftit. Ma taħsibx li wasal il-waqt li Sużanna tkun taf bil-qadam wera ta' missiera. U għalek biex tajli hekk? Issa jien lilek qiegħed nistaqsi. Ma taħsibx li huwa xieraq li Sużanna tkun taf? Mela dik titersaq law. Dik issa żewġa tant tajjeb, ma tix taf bina aktar. Nagħmlu la tużunura aħna. Taf li m'intix qiegħda tajt is-sewwa. Sużanna stidnitek kemm lilek kif ukoll il-żewġew biex tmorru tixtaħħa. Anki Arturo xtaqkom li tiġu. Xtaqukom ħafna li ħarawkom fit-tieġ. Immitkom bajtu ma tfaċċajtux, ma nsaqtux lehem. Xtaqukom ħafna li jarawkom kemm fil-Knisja kif ukoll fir-riċiviment żgħir li jagħmlu wara. Mitkom bajtu ma nsaqtux lehem. Allura jekk irridu ngħidu l-verità, il-verità hi illi intkom ma tridux tafu biha Sużanna u mhux ibikom. Jien nagħmel dak li jgħid żewġi. Dejjem għamilt ir-rida tiegħu u l-kap. Immissa jien lilek qiegħed nistaqsi. Ma taħsibx illi xieraq li tibattajt lil Sużanna li bissiera jinsab ħażin? Jiena ma nistax nieħu deċiżjoni waħdi. L-ewwel irid nara x'jgħidu. Mhux tara x'jgħidu, imma tara kemm għandek il-ħila tipperswadih biex hu jgħidlek iva. Jaqgħu lilek għalek li ma jridx jara? Ara iddeċiedi. Jekk tagħmel ħsieb ibqa' tajjeb. Il-lejl tajjeb. Grazzi tal-li oġbok tkompli tismani. Basta ma toqgħodx tirrepeti l-istess kliem. Li ġbartek. Tassew. Inġbartni mit-triq meta ma kellix solt fuqi. Meta ħadet li f'qassis ma waqaf miegħi. Ġbartni mill-imħoddi u mill-kundizzjoni tiegħi preżenti. Ekku Arturo. Ġbartni. Dan il-kliem inti ma toffendinix. Dan il-kliem iġibni biss wiċċ ma' min fil-fatt jien. Tfajla f'qira, bla skola, li tilfeġġiha u saret minn xi ħadd li ma jridx jaf biha u bit-tarbija tagħha. Din mhijiex offiża li inti stajt għamiltli. Din il-miżerja li nsab fiha. U int xtaqt tiġborni minnha. Diki, ma mhix biżżejjed biex jiena u inti nkunu raġel u mara ħenjin flimkien. Jonqos wisq aktar minn ħnina tiegħek biex iż-żwieġ tagħna jkun ta' bilħaq żwieġ. U inti tafu dan, u ma tridx tajdu. U qed tistenna lili biex ngħidulek dan il-kliem. Bekk l-umiljazzjoni tiegħi f'din id-dar tas-sinjura kbira tiegħek tkun sħiħa. Hi ħaġa li ma tagħmilx sens li seftura f'din id-dar issir mara tas-sit ta' din id-dar. Aw mhux tiegħi. U ma nħossniex f'dari. Mhumiex id-deb, il-fided, il-kandelabri, il-kodba qodma li jinsabu fl-istudju li ġaluni ma nħossniex f'dari hawn ġew. U għaliex ma tħossokx komda f'din id-dar? Għax id-dar mhijiex ta' seftura. Id-dar hija ta' sit id-dar u jiena m'iniex sit id-dar. Jonqosni raġel hawnhekk biex inkun komda f'dari. Għandek bżonn raġel? Għandi bżonn raġel tal-lum u mhux tifel tal-imoddi. Kemm saddum biex issibu dan ir-raġel? L-ewwel wieħed tliftu. Min tista' toffendini f'dan il-kliem? Il-verità ma tweġġax. U taf għaliex? Għax il-kawża tal-verità mhix l-azzjoni tiegħi. Il-verità tnikket imma tweġġa le. L-10 sar il-ħin.
Se tibqa' wisfel? Fadal li ftit ieħor x'nagħmlu. Forsi għagġinna wisq f'dak li għamilna. Jien sfajt waħdi. U inti kont li kont. Xorta nibqa' ngħidlek li bejnietna l-hemm stmerrija u lanqas bibeda. Sibna xulxin meta kellna bżonn l-aktar lil xulxin. Jien ħassejtni moħħli waħdi. Is-solitudni tiegħek mhijiex bħal tiegħi. Inti għadek tista' toħroġ minnha. Imma jien tħalt fiha biex ma noħroġ minnha qatt aktar. Susanna, nixtieqek tkun taf li jien għamilt minn kollox biex il-ħajja tagħna tkun ħinja. Imma beda jberra mill-ewwel, ommok missierek ma ġewx għandix tagħna. Setgħu ġew rispett tiegħek u tiegħi. Ma baqgħu ma ġewx. Minħabba fik, Susanna. Minħabba fik ukoll. Int ma tafhomx. Huma sa jaslu qatt biex jitlu f'dar tas-sinjuri fejn ma jħossuhomx mill-qwajn. Għalihom ma kienx kompliment li bintum iż-żewġ it-tifel tas-sinjuri. Għalihom kienet sfida min-naħa tiegħi. Qisni rrid niċħad ir-razza tagħhom. Iva, ma d-darba żgur li mhux ħtija tiegħi. Li hu żgur. Il-umiljazzjoni tiegħi wara tqal bħal dik kelli nidħol fi żwieġ li falla. Għalihom jien it-tifla li fallejt f'kull ħaġa li għamilt. Susanna, jien xorta nixtieq ngħidlek li ma nistmarrikx. Ma nħoss li bda mibeda lejk. U lanqas jien Arturo. Susanna. Jien tallimt x'mhijiex l-imħabba. Doqt iċ-ċaħda kattiva tagħha. Għalhekk imbagħad fittix ta' fik. L-ewwel raġel li sibtu qudiemi. Illum naf li kont qiegħda naħrab minn x'imkien bla ma naf fejn kont sejra. U indoqt l-imħabba li mhix tajba għalik. Int ħabbejt kif taf int u jien ħabbejt kif naf jien. Taqbel miegħi? Nara li tnejn li aħna ma tallimniex x'inhi l-imħabba. Susanna. Jisobija lejk. Tassaw nitħassarek. Nitolbok biex ma titħassarnix. Il-ħassra tiegħek mhux se tibdilli xejn f'ħajti. Jien ukoll ma rridx nitħassrek Arturo. Titħassarni? U għaliex? Ma tafx Arturo. Int it-tifel tal-imoddi f'din id-dar. U m'għandek l-ebda deċiżjoni f'idejk. Lanqas lil min tħobb. Dan tiegħek mhux kliem qiebes, Susanna. Ir-realtà tnejn hija jibsa Arturo. Tiegħek ukoll. Tiegħi ukoll? U ilek ħafna li għandek bżonn l-imħabba. Wis qabel ma jiena rfisġu din id-dar bħala seftura. Ħsibt li se ssiba mal-ewwel okkażjoni. Insertajt jien qudiemek. Setat kienet oħra. Jien hekk għamilt. Darbtejn. L-ewwel darba u issa it-tieni darba. Jiena naf li inti ma tħobbnix, Arturo.
ħalli fidejja senjur, di għal-mana hux. Fadal xi ħaġa oħra, dal-waqt miegħek. Taġġel xejn. Min tista' tgħidli fejn sejra toqgħod? Aħjar le. Aħjar ma tkunx taf. Lanqas jekk hux se tibqa' f'dan ir-raħal jew mur lura mamma kumissierek. Trid tiċċajta. Jaqgħu, qed tipprova tagħti żmien bija. Jekk kollok bżonn xi ħaġa, jien Niġi nfittxek. L-istorja tagħna spiċċat hawnhekk. Illum. Saħħa. irridek tifhem li ma kienniex tibħala għaddejna. Jiena għamilt minn kollox biex. Naf, Artur. Bejnietna qatt ma seta' kien hemm rabta ta' tnejn iż-żewġin. Saħħa. Susanna. Saħħa, Arturo. ħalli fidejja. Il-kep wara tweġġa'. Enta l-mana, senjur? So, kuċċier. Aħna l-fej, senjura. Oħroġ minn raħal l-ewwel. Mbagħad ngħidlek. Ejja ħammarru. Jisobija, Susanna. Tassew jisobija. Ix-qoq fimħabbetna li ħassejna fil-bidu. Issa nfetħu bizzejiet biex kull ma ħsibna li bnejna rajna jitġarraf qudiem għajnejna bla ma nistgħu nagħmlu xejn biex insalvawha. Il-ferdi jibsa. Jibsa. Dana kollu ġabitilna l-ħelsin mixtieq minna t-tnejn. Żgur sa niġu għadi. Tilat mużaj maħali. Kemmi kif d-dinja ux.
Inti l-dun grej bilet biex jiġijux. M'hemmx tama, Sinjur. Aħna t-tobba nagħmlu dak kollu li nistgħu, imma mbagħad inħallu kollox f'idej ta' fuq. Mela li mmur ħdejja. Għalissa qiegħed jistrieħ. U jekk titla' ħdejh, titlax waħdek. Din m'għandix noqgħod nagħmel hawn aktar. Saħħa. Saħħa, Sinjur. Imma dan f'daqqa waħda ta' Jasra ma kellu xejn. Qatt ma naf nismajtu jgħid ma rasi. Kollox f'daqqa waħda, jisa xorbitu l-bellija. ħalli nidħol fil-kċina nagħmilek bella kafe. Kompra dunda xejn magħha. Dil-qalb li tek dejjem matul in-nar u l-lejl tixenna u titniet tixtieq u trid għal xejn fejn inti jibni li ħlomt f'lili li sbieħ l-univers insewwa mingħajrek xejn ma fih fittixtek kull filgħodu ma dalam minnu fih fittixtek fil-għaxija ma lejl tifinni fih għal xejn kull jum jittawwad il-qamar tul il-lejl jekk iġġerejt u għadni li ġejja ma nafx fejn dil-kelma li tinstema u jien ma nara fix id-damdam ġew id-nejja u jien ma nifhimix ma ġġeddidniex rebbija fis-sajf ma nafx nistrieħ m'hemmx tama fil-ħarifa fix-xitwa ġorni rriħ ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-kura tad-dejn il-qamar tal-lejl tiegħi u n-nar ta' bajnejk il-wajda tal-ġnien tiegħi li dak il-wied sabiħ il-kliem magħluq f'omma kull kliem li kanta rriħ sejjaħtlek biex tweġibni kull isem li nafih għajjat sakemm smajt leħni idamdam kull imkien staqsejt għalik li kontra u ma weġibni ħadd fittixtek fil-bliet kollha u ma ltqajt miegħek qatt. Inqalam minn ġo fija ja xewka tal-ġien u l-ħadd ma ngħid il-lejla tas-sigri tagħna xfih li miet il-qalb ittek-tek mingħajr ma femet xejn li miet il-qalb li tħabbat mingħajr ma taf għalfejn x'inhi din it-tnejda li risqa l-aqma rrieħ fejn ied il-qalb moġuqa li ma tistax tistrieħ ix-xemx tal-għodwa tiegħi il-kura tad-dejn il-qamar tal-lejl tiegħi u n-nar ta' bajnejk il-wajda tal-ġnien tiegħi li dak il-wied sabiħ il-kliem magħluq f'omma kull kliem li kanta rriħ sejjaħtlek biex tweġibni kull isem li nafih għajjat sakemm smajt leħni idamdam kull imkien staqsejt għalik li kontra u ma weġibni ħadd fittixtek fil-bliet kollha u ma ltqajt miegħek qatt. X'inti tajt? Issierek wasal fl-aħħar ta' ħajtu. Se jagħmlulu s-sagramenti. Le, ma jistax ikun. Mhux illum, mhux qabel ma jgħidli. Missier, qed tismani. Jien Sużanna.
Jekk qed tismani missier. Xaq kemm għajnejk. Għajdli missier. Għajdli. Fejn tinsab it-tarbija? U l-kafe. Kont nistenna li Arturo jiġi l-funeral. Storja twila dun Grejbel. Jiena u Arturo nfridna. L-istorja tal-għatnej nafuwa tajjeb. X'messek ittinna? Li aħna maħniex tajbin għal xulxin? Li hemm differenzi kbar bejnietna? Li l-modda ħajbqa' jafas fuqna sakemm ninfirdu? Iżwieġ tagħna twieled bid-nub tan-nisel. Għalhekk qatt ma seta' jinfeda. Seta' biss ma twieled qatt. U x'hekk messek ittinna dun Grejbel? Le? Mela x'messek ittinna?